L-Operazzjoni Triton, operazzjoni ta' kontroll tal-fruntieri mħaddma minn Frontex, se tkun estiża sal-aħħar tas-sena. Ħabbret dan il-Kummissjoni Ewropea fid-dawl tal-mewġa ta' immigranti li daħlu Lampedusa fl-aħħar jiem. Oriġinarjament l-Operazzjoni Triton kienet maħsuba li ddum ftit xhur, iżda issa l-Unjoni Ewropea qiegħda tgħid li żgur se żommha sal-aħħar tas-sena. Intqal ukoll ir-rakkomandazzjonijiet tat-Task Force tal-Mediterran se jkunu implementati b'iktar ħeffa. Dan fid-dawl tal-instabbiltà fil-Mediterran li qiegħda u se tkompli twassal għal influss ikbar ta' immigranti. Il-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Frans Timmermans qal li sakemm hemm il-gwerer fir-reġjun iktar nies se jkomplu jirriskjaw ħajjithom biex jidħlu l-Ewropa. Qal li m'hemmx soluzzjoni nazzjonali għal din il-problema iżda waħda Ewropea. Il-Kummissarju responsabbli mill-immigrazzjoni Dimitris Avramopoulos reġa' sostna li l-Ewropa trid taffaċċja b'mod aħjar din il-problema. We cannot turn a blind eye. And we cannot carry on as if it were business as usual. L-Operazzjoni Triton bdiet f'Novembru li għadda wara pressjoni minn pajjiżi bħall-Italja u Malta. L-Italja kellha żieda ta' 278% fil-wasliet ta' immigranti is-sena li għaddiet u kien f'dan id-dawl li talbet iktar għajnuna. Dan wassal biex il-Kummissjoni Ewropea tat ukoll 13.7 miljun euro lill-Italja mill-Fond ta' Emerġenza dwar l-immigrazzjoni. Dan anke għax in-numru ta' wasliet fl-ewwel ġimgħat ta' din is-sena juru inkwiet. Since the 1st of January of this year, 2015, more than 600,000 migrants were rescued, representing an increase of 50% compared to last year. 5,600 people. This high number already gives us an indication of what we can expect in the coming months and years.